Il-membru parlamentari Ewropew David Casa iddikjara li l-eks Ministru Nazzjonalista Ostingat għadda minn martirju. Ostingat jibqa' mfakkar għaż-żieda qawwija li daħħal fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma u l-iskandlu tat-tixħim fix-xiri taż-żejt. F'attività politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt, Casa żied jgħid li l-ewwel distrett li tagħmel parti minnu l-lokalità tal-Belt u ta' Ostingat li jibqa' mfakkar ukoll għad-dbatijiet u l-frustrazzjoni kbira li ġab fuq eluf ta' passiġġieri tal-karozzi tal-linja meta ġab is-servizz tal-Arriva f'Malta. Għaw edin f'distrett kif Aldione, il-ħabib tiegħi, illi kellu politiċi illi għaddew minn martirju u għad-distrett Ostingat. Għal darb'oħra David Casa reġa' qal li huwa determinat u jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġieled fil-Parlament Ewropew. Nistgħu nwedukom id-determinazzjoni tagħna li ħaniqpaw niġġieldu. Waqt din l-attività reġgħu spikkaw l-insulti lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat. Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se joqgħod widwar Grant. Konferma li minkejja l-inkjesta indipendenti konfermat li saret gidba, il-Partit Nazzjonalista se jkompli jirrepeti din il-gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. Case wide open, u mhux se noqogħdu kwieti. Tul l-attività l-Partit Nazzjonalista reġa' ma tkellimx dwar il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna, iżda għażel li attakka lill-Prim Ministru. Kampanja li fiha l-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħmel dikjarazzjonijiet surreali bħal viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo li qal li dan il-gvern jagħmel ħafna frejjeġ. Imma rridu nippuntaw ukoll subaj lejn dal-gvern li jagħmel ħafna frejjeġ naħseb jiena f'Malta. Dan ftit jiem biss wara li l-Kummissjoni Ewropea qalet li Malta għal darb'oħra se jkollha l-ikbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u surplus ieħor fil-finanzi pubbliċi tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.